Il-premiati ġbejniet jogurt u ħalib frisk kienu fost il-prodotti Maltin li setgħu igawdu dawk li attendew għal festa tal-ħalib f'temp mill-isbaħ fil-Gargur. Tuħu gost li l-popolu Malti qed japprezza attivitajiet bħal daw u japprezza anka il-prodott lokali. Għanna il-pekorin bil-herbs, bil-garden herbs, u l-pekorin li għandu maturazzjoni ħafna itwal mill-pekorin tal-herbs. Preżenti għal din il-festa l-unika nistiċ Malti tas-suf tan-naċ. Dan il-tip ta' materjal sewa huwa suf tan-naċ. In-naċ sewa mhux il-ħalib biss jagħmlu kollu s-suf. Il-prodotti tajbin tal-ħalib, ġifieri mdorrin bihom bħal ġbejniet u ħalib frisk u l-kotta u hekk. U l-annimali żbieħ tarhom ndafu hekk. Il-festa tal-ħalib kienet attrazzjoni għall familja kollha, tfal, żgħażagħ u kbar. Inti tħobb tixrob il-ħalib? U kemm il-darba tixorbu? Twice a day. X'qed tagħmel hawnhekk? Naħlew. L-iktar l-annimali, xi naħobb ħafna annimali. Apart il-bejħ ta' prodotti magħmulin mill-ħalib, fil-Gargur kien hemm ukoll esebizzjoni ta' ħaxix u fjuri. U bħala parti mill-festa tal-ħalib in-nies setgħu iżuru wkoll lil dan ir-razzett li fih madwar 100 baqra li jipproduċu 2000 litru ħalib kuljum. Il-ħalib jinħeleb permezz ta' apparat apposta msejjaħ milking poller u mbagħad jiġi storjat f'cooler ukoll apposta msejħa milk cooler. Il-kellim ewlieni laburista l-bidja Antonia Ġuż de Celis jgħid li ġranet bħal dawn huma importanti biex jippromovu l-prodotti Maltin li dejjem qed jikkompetu mal-prodotti barranin. And with them he played Hades with his ukulele, ukulele, ukulele.